Kienet diżappuntanti l-attitudni tal-Prim Ministru li jibqa' jopponi inkjesta pubblika fil-każ ta' Jean Paul Sofija. Ext Armanet News il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech eżatt kif ħareġ mill-Parlament wara id-dibattitu tal-ħamis fejn il-membri parlamentari ddiskutew il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni sabiex tinħatar inkjesta pubblika u ssir ġustizzja. Diżappuntat ħafna għaliex għal darb'oħra minkejja li ttamajna li l-Prim Ministru jrattab qalbu u jaċċetta t-talba ta' Jean Paul Sofija illi ssir inkjesta pubblika biex toħroġ il-verità kollha ħalli ebda wilt ma jerġa' jintilef għal xejn, kellna seduta li fiha iddiskutejna l-mozzjoni illi ppreżentajna aħna, iddiskutejnija għaliex il-Gvern ma kellux għażla oħra għaliex użajna għodda speċjali li konna darba kull ftit xhur, imma mhux biss Roberta Bela ma rridx jaqbel li nieħdu l-vot illum tal-li baqa jinsisti li ma jridx jagħmel inkjesta pubblika. Fuq barra tal-Parlament kien hemm Isabel Bonnici, dan iż-żagħżugħ li ringrazzjat lill membri parlamentari tal-Oppożizzjoni li qed jappoġġjaw din is-sejħa tagħha sabiex toħroġ il-verità kollha. Bil-vot fuq il-mozzjoni issa se jittieħed nhar l-Erbgħa li ġej. Ħanibqgħu nissiltu ġimgħa dieħla ħajkonna l-vot għax Roberta Bela stina rasu ma rridx il-vot lanqas illum baqa' jimpika saħansitra aktar ġranet biex jittieħed il-vot. Ġimgħa d-dieħla se nkun qegħdin nieħdu l-vot u aħna se nibqgħu ninsistu illi fl-appell li anke għamilt jiena b'mod ġenwina l-Għaqda Nazzjonali. Intant waqt li kien għaddej dibattitu fil-Parlament ikkummenta wkoll l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi b'messaġġ fuq il-medja soċjali u insista li l-mewt ta' Jean Paul Sofija ma tistax tibqa' għaddejja qisu xejn mhu xejn għalhekk ma jistax jifhem l-atteġġament tal-Gvern li donnu nesa kif jitratta man-nies. Lorenz Gonzi insista li m'għandux għalfejn isir xi sforz speċjali sabiex wieħed jifhem l-uġieħ li għaddejja minnu Jean Paul u żgur li kulħadd, laburisti jew nazzjonalist, taqbdu qafsa ta' qalb quddiem din it-traġedja. Lorenz Gonzi qal li għandha raġun din l-omm titlob inkjesta pubblika u staqsa x'fiha li wieħed jeżiġi li toħroġ il-verità jekk m'hemm xejn xtaħbi.